Il-lejla tajba ħbib tiegħi ġo Stadju Olimpiku il-bieraħ filgħaxija Roma jelbu lil Juventus bl-iskor ta' 1-0. Għal dawk il-Juventini li kellhom it-tama li t-tim favorit tagħna jista' jagħmel Champions League naħseb minkejja l-penalità naħseb il-bieraħ kienet id-daqqa mortali, jien m'iniex wieħed minn dawk, jien qatt ma kelli tama illi bil-penalità li għandna li nistgħu fl-ogħla kompetizzjoni Ewropea, biss però il-bieraħ kienet logħba li personali ħallitni ħafna kif jgħidu t-Taljani ammareġjatu. Għax hekk ikun ngħid il-Juventus labu ħażin, ngħid labu ħażin, l-ewwel wieħed ngħid ħaqna, imma ma nistax ngħid li l-Juventus għamlu l-aqwa logħba jew l-iktar logħba perfetta, ma żgur minn din logħba kienx ħaqhom telfa. U għalfejn qed ngħid dan kollu għax sors għall-isfortuna u forsi sors għall-imbiċċelliżmu tal-iktar plejer imbiċċelli li għandna fit-tim, kif kont ngħid fl-ewwel parti tal-istaġun, u nkompli nsostni issa dik ħaniġi iktar fuqha il-bieraħ ikkaratterizzaw telfa. Sfortunatament kienet it-tieni logħba fi żmien 20 jum. Il-Juventus ħabtulhom 3 blalem mal-lasta u l-ġiex logħbiet ma rebħuhomx. Ġifieri, għal grazzja tal-amannanz irrimedjajna, imma l-logħba man Roma ma rimedjajni, mhux ħan nirrimedjawha żgur, għax di mhix logħba tat-tazza, biss però issa ir-riżultat kien li u ma jista' jinbidel xejn. Il-gowl ta' Roma li ġie skurjat minn Gianluca Mancini wara sentejn huwa gowl koppa lavur, ġifieri bellezza ġie qas naħseb li kieku kien hemm Buffon fl-aqwa tiegħu jew Zoff fl-aqwa tiegħu, naħseb ma kienu ħajġibu, ftit tista' tagħti tort lid-difiża. Kien l-ewwel gowl li qalgħu il-Juventus f'għaxar xhur minn meta Armaw tal-Venezja kien skurja minn barra l-kaxxa l-kbira fl-ewwel ta' Mejju tas-sena l-oħra l-2022. Kienet logħba li kifet il-Juventus ma kienx l-aqwa logħba tal-istaġun, imma jew forsi xi ħaġa li torqod anke lili personali ħafna huwa meta it-tim juri ċertu rabja u dik ir-rabja twassal għal ċertu antagonizmu fil-logħb. Iktar rajna Juventus, rajna Roma li għalqu tajjeb ħafna, ftit li xejn ħallu spazju għall-attakkanti tal-Juventus biex jimmanuvraw. Kien hemm xi xuttijiet mill-bot ukoll ta' Di Maria, wieħed minnhom kien xutt tajjeb imma laqgħu il-goalkeeper u Patricio. Biex finalment Roma sa huma aktar contenders li jiġġieldu għal post fiċ-Champions League. Dment sallum ma jingħatawx il-punti lura l-Juventus, ma mbagħad xort għandi l-opinjoni personali tiegħi li kemm il-darba jingħataw il-punti lill-Juventus li jerġgħu jitnaqsulhom punti oħrajn minħabba l-ixxu tal-pagi. Ma dik dejjem hija l-opinjoni tiegħi. Li rrid ngħid fuq dak l-imbiċilli sewwa li flok jirringrazzja lil Alla li ġie mal-Juventus u taw ħittini ċans fil-karriera tiegħu il-bieraħ waqa' l-provokazzjoni u nisa lil sħabu biex ħallihom baxra minn nies wara 40 sekonda fil-ground, laqqas irid insemmi ismu għax insemmi ismu, jiġifieri aħna l-bieraħ ma safejna fina ma ħriġniex nilagħbu la boxing, la karat, safejna fin futbol kellna nilagħbu. U jiena li kieku kont jien jew coach jew sansitra direttur tal-klabb
mhux biss multa waħlu, għax da multa fejn kien sejqa bil-flus. Dak nitfgħu out of squad sal-aħħar tas-season u nara x'nagħmel biex fl-aħħar tal-istaġun inqalftu lem. Jiġifieri, dak l-ispeċi ta' attakkant. Issa, niġi iktar biex nagħti il-paġelle. Jiena fl-opinjoni tiegħi id-difiża ħadmet b'mod perfett. Ħadmet b'mod perfett għas sempliċi raġuni li ma kienx għal goalkeeper Szczesny li Roma kellhom ċans jew tnejn li setgħu jiskurjaw tnejn li daw qatt ma resqu lejn il-lasta ma meta resqu dem kien fil-pront u fil-gof se tagħmel 6.5. Danilo ma taqbżu tista' tgħid qatt 6.5 oħra. Bremer ftit għamel żbalji u manka meta daħħal Bonucci kellu jmur fuq l-lemin naħseb fl-opinjoni tiegħi ħaqqu 6. Aleksandro qabel ma weġġa' dan ma panejt mhux wieħed mill-plejers favoriti tiegħi fl-aħħar żminijiet, imma qed jaqdina 6 oħra. Bonucci ħadd pjaċir li rritorna ċertu grinta 6 oħra. Dika fejn għandha x'taqsam id-difiża. Semmek kollox wartu żgħar. Issa, meta niġu għal midfield nil-lemin għax-xelluk, Kwadrado ħaqqu 6. Hija ħasra li ġie mibdu lejl aħħar biex daħal dak l-ispeċi ta' attakkant li għandna biex ma ngħidx affarijiet fuq is-social media li jagħmlu li ħsar anke lili personali, dak ħaqqu -0. Jekk hemm numru, in-numru huwa fl-opinjoni tiegħi jrid ikun bil-minus. Sewwa 100%. Issa, Fagioli sfortunatament il-bieraħ ħaqqu 5 għax der intilef fil-logħba. Locatelli ma tantx mar xi bil-granki aħjar minn Fagioli f'nofs il-ground 5.5 u rigward Paredes nista' nitfgħu fl-istess kategorija ta' dak l-ispeċi attakkant dan l-ispeċi ta' midfielder ħalli għandna iġri jasal l-aħħar tal-istaġun ħajdabbar rasu minn fejġi. Iġri dak 5.5 oħra nixtieq nagħmel ngħid x-xewqa tiegħi bis-serjetà qabel jintemm l-istaġun. Nara logħba waħda jew mqar half time wieħed suret in-nies ta' dan il-midfielder Paredes. Waħda. Imma Rabiot ħaqqu 6, Rabiot apparti li ħabatlu l-ballun mal-lasta jiġifieri naħseb kien il-moħħ f'nofs il-grat. Hija ħasra li fit-tmiem l-istaġun se jitlaq, però fl-opinjoni tiegħi jiena 10 miljuni xorta ma ntihomlux. Dik hija opinjoni tiegħi, jaf naraħ ġod l-Ingilterra ma' Manchester United jew ma' Newcastle jew kontra tim ieħor ngħid. Kellna plejer li tlifnieh. Hija ħasra li fl-istaġuni preċedenti dal-plejer qatt ma brilla, imma fl-aħħar staġun tiegħu qed jibrilla. Imma għal 10 miljuni l-opinjoni tiegħi ma ntihomlux kif tiġej. Kostic sa qabel in-nervożiżmu ħaqqu 6.5. Ma nixtieqx li Juventus jiġu dipendenti fuq Kostic għax imma nota qed jilagħbu ħafna l fuq u qed tkun naħed mill-ajja place. Naqbel mal-Allegri l-sostitwih għax se taqla l-ħamra. Minnhom ukoll. Pogba ħadd pjaċir li ritorna u ħaqqu 6, żied naqra l-offensività fit-tim. Di Maria t-tieni logħba wara l-oħra 5.5. Stennejt xi ħaġa iktar, forsi minn saqajh f'logħba bħal di li jkun magħluq ħafna forsi jista' jiġi xi ħaġa ma kellux ikun. Finalment fuq Vlahovic ma nafx qed jiġri huwa naħseb l-ikbar diżappunt tal-Juventus tgħidu li skurja l-gols dal-Bolt però stennejt iktar minnu dal-plejer. Ħaqqu 5. Ikkummenta ħafna Prandelli l-lejla fuqu li qal forsi tilab dawru lejn il-lassa, forsi jrid jitmgħu aktar blalen, forsi m'iniex iktar persuna teknika li nista' nitkellem għax nifhimni, ninsegwi l-futbol ninsegwih minn xkuniti, diskorsijiet tekniċi milli nara, ma u milli nisma' mbagħad ovvjament aktar ma tikber iktar titgħallem bħal kwalunkwe ħaġa oħra fil-ħajja. Finalment Allegri ħaqqu 5.5 u nasa naqbel miegħu biex qal li l-midfield
u l-attakk ma ħadmux kif xtaq. Issa wara din il-logħba temmet striscia terba' rebħiet. Fi frar ma sofrejniex telfa, l-aħħar telfa kienet fl-ewwel logħba tat-tieni round mal-Monza, issa ġiddi mar-Roma. Sa qabel il-waqfa baqa' l-logħba mas-Sampdoria li huma mifnija bi problemi. Din hija narħat fil-għaxija mbagħad jekk verament forsi jridu niġġieldu xi naqra biex naslu għall-Europa League mid-derbi d'Italja. Hija kaxxa magħluqa żgur qed intlab ġo Milan, ma ta' baqa' nisbaħ missa xoħra. Issa importanti li nqummu fuq saqajna għax nifhem li s-sitwazzjoni tal-Juventus fil-lig l-lejla kulħadd komdu wara monitor nikkummenta. Ma psikoloġikament meta inti tkun ħaddiem u taf li ġib xi ħaġa u jiġi xi ħadd li jneħħielek bi 15-il punt penalità. Ġifieri tgħidli x'jifdal minnek. Imma nittama li l-ħamis hija kompetizzjoni tal-Europa League. Tal-maħbub tagħna Ceferin li tant iħobbna illi anke fil-birthday ta' Milik nesa li jilgħab mal-Juventus il-UEFA u għamlitu tagħtu l-awguri bil-flok ta' Napoli biex tara ir-redikolaġni u l-affarijiet maħduma x'ngħid għax hemm komplott biex tara ma jistax tgħid li huwa parzjali li organizzazzjoni tal-futbol taf li plejer jilgħab mal-Juventus u ġibu bil-flok tal-ikbar rivali tagħhom. Jiġifieri. Mal-Freiburg il-logħba li jmiss il-ħamis ġo eżatt, il-ħamis ġo Turin, il-logħba tibda fid-9, jalla jqumu għalija, jiġifieri di it's a must anke l-moral li nirbħuha. Sfortunatament għalija li l-ikbar rivali tiegħi ġo l-Italja iktar li hawnhekk ħa nitkellem fuq rivali sportivi iktar li nidejquni huma Napoli u warahom ir-Roma sfortunatament li f'naġġix logħbiet barra minn darna biex taxxaq id-dinja ma' Roma għall-ewwel darba mill-2003-2004 ma rbaħnilhomx minn ġiex logħbiet. Ġieri ħadd kompli żżid il-melħ fuq il-ferita għalija personali hawnhekk qed nitkellem u Malta għandna tendenza Juventus kontra Inter, biex ngħidlek li l-Inter inħobbhom ta' ġifieri huma rivali kbar, imma għas l-Inter għandhom storja. Dal-ġixtimijiet jekk taqgħadhom flimkien ma toħroġ xejn bis-suq li fġlied ta' supporters bejniethom u jgħidu tornereti Serja B kif bdew ikantaw il-bieraħ. Issa min jaflok nkunu fis-Serja B sena oħra intuhom xi tlieta, ma dak il-bambin biss jafu fuq il-futur għadu ħadd maraħ, ġifieri imma tornereti Serja B se jkantuha kemm iridu. Kulħadd għandu dritt ikanta li jrid imma l-istorja tagħna ma jħassarha ħadd. Il-lejla tajba ħbib tiegħi nfakkarkom illi qabel nagħlaq eżatt warajja hemm pawża pubbliċitarja u fejn olla fejn forza Juve u saħħiet.
tajba ħbib. Kellna il-bieraħ kif ħafna minnkom forsi segwejtu l-ewwel insellem is-segwaċi tagħna tal-Kamra Sportiva. Kellna l-ewwel teliqa tal-Formula 1 il-bieraħ l-ewwel darba tiegħi hawn nanalizza nagħmel post race waħdi. It-teliqa tal-Formula 1 il-bieraħ seħħ l-Baħrejn fej tista' tgħid Max Verstappen kompletament iddomina. Pratikament kien fl-ewwel post minn bidu sal-aħħar minn barra xi 3 dawriet fej kien Sergio Perez kien fil-quċċata tal-klassifika, Red Bull b'vantaġġ ċar. Sewi oħra l-impressjonaw l-ovvju huwa Fernando Alonso. Da sewi għandu Iva. Mela, nitlob lill-editur biex jitina l-grafiċi, jekk jogħġbok ta' riżultat, nibdew bil-podju. Ok, mela kif tistgħu taraw mill-grafika Max Verstappen rebaħ din it-tellieqa f'siegħa u 33 minuta, kienet tellieqa bl-ebda safety car, kien hemm virtual safety car għal-mument żgħir minħabba li Charles Leclerc irtira mit-tellieqa ħabba problemi bil-magna. Sergio Perez sieħeb Max Verstappen ġie t-tieni 12 sekonda lura, waqt li fit-tielet post ġie Fernando Alonso li da inkredibbli fid-debut tiegħu mal Aston Martin, impressjona l-aħħar ġifieri il-karozza tiegħhom dis-sena biċ-ċar u sa tellieqa inkredibbli. Kien ftit fortunat fil-bidu li ma sofrix puncture għax Lance Stroll għal xiex ma daħalx ġo fih, ifisser imma fortunatament tal-leġit tajba u mbagħad qabel qabża fuq Hamilton tal-bliħ going into turn 10 down the inside kienet tajba immens kif qed tistgħu taraw mill-grafika Hamilton mbagħad spiċċa fil-5 post għax imbagħad Alonso wkoll irnexxielu jaqbes il-Carlos Sainz tal-Ferrari għat-tielet post u ħarab minnu da għax Carlos Sainz vera waqa' lura. Ipprova Hamilton jagħmlu l-pressjoni iżda xejn ma rnexxa. Il-bqija tal-ewwel 10 mbagħad għandek Lance Stroll tal-Aston Martin. Ikolli ngħid relattivament impressjona meta tqis li da kien dubjuż li tellaqx dal-weekend minħabba li 15 ilu kellu inċident bir-rota u spiċċa f'kast. Mbagħad kellek il-George Russell sieħeb Hamilton illi spiċċa fis-7 post. Palissa huwa ċar li l-Mercedes il-karozza batuta ħafna dis-sena ma tantx hemm fejn iddur nissogranajt l-Aston Martin huma aħjar palissa minnhom u mbagħad Valtteri kellek il-Valtteri Bottas fit-8 post tal-Alfa Romeo bidu tajjeb ħafna lihom, Pierre Gasly spiċċa fid-9 post wara li dan beda tellieqa mill-aħħar post, waqt li Alex Albon kiseb spiċċa fl-10 post u kiseb punt tal-Williams li naħseb bidu tajjeb ħafna lihom da u kien wieħed mill-aħjar sewwieqa tal-ġurnata. Xi punti li nista' ngħid kif dejt insemmi qabel Mercedes qed ibgħatu ħafna. L-Aston Martin qed impressjonaw biċ-ċar rigward Ferrari u ma tantx hemm fejn iddur Leclerc kellu disfatta kbira bir-reliability. L-Alfa Romeo ġabu punti tajbin Valtteri Bottas u bidu tajjeb ħafna l-istaġun. Pierre Gasly irkupra tajjeb wara li beda mill-aħħar kien se jagħmel jikseb ukoll l-aħjar dawra tat-tiġrija l-fastest lap iżda fl-aħħar dawra spiċċa kiseb il-fastest lap Guan Yuju tal-Alfa Romeo b'ħin ta' minuta u 33 li bekk ċaħdu minn dak il-punt fil-fatt l-ebda sewwieq maħal punt maħal bonus point tal-fastest lap u din naħseb
kienet xi ftit tattika minn Alfa Romeo meta trid tqis li l-Alpin Gazzi kienu se jiksbu dak il-bonus point tal-fastest lap. Probabbli l-Alfa Romeo qed iqisu lill-Alpin bħala teddida tista' tgħid il-kompetizzjoni tagħhom biex forsi jiksbu l-5 post f'dal-kampjonat dis-sena. Rigward timijiet oħra, McLaren aħjar ma nikkummentawx frankament. Lando Norris kellu problemi bil-air pressure tal-karozza fil-fatt spiċċa daħal fil-pits xi 6 darbit biex il-inkollu jittopjawlu il-fluids waqt li Oscar Piastri kellu jibbidel l-steering wheel meta biddilha da l-computer tal-steering wheel laqas bistartjalu qas biss reġa' ħareġ fil-fatt. Lando Norris spiċċat extended test session tista' tgħid, forsi daqsxejn iktar glorified. Tim li sorprendini minn naħa l-oħra xi ftit huma l-Williams. Stennejthom ħajkunu relattivament lejn l-aħħar in ġenerali anke jekk twara bil-McLaren u spiċċaw Albon kiseb il-punti merit naħseb Logan Sargent kellu debut sod ħafna għalija. Regards it-timiet l-oħra l-ħas, jidher li għandhom qualifying pace mhux ħażin fil-fatt nhar is-sibt Nicole Kemberg spiċċa għadda t-tielet parts tal-qualifying u spiċċa beda mill-10 post, iżda naħseb ir-race pace tagħhom huwa daqsxejn batut u der il-bieraħ ċar. Alfa Tauri marru xi ftit aħjar mill-istennejt iżda benefikaw ftit strategically mill-virtual safety car fit-tmiem Tsunoda waqt li De Vries spiċċa mar minn taħt tista' tgħid. U Alpin Ocon kellu disfatta kbira ikollna ngħidu l-ewwel kellu 5-second penalty tal-li ma kienx pożizzjonat tajjeb fuq il-grid. U mbagħad meta serva dak il-5-second penalty suppost stennew 5 sekondi qabel ma bdew jaħdmu fuq il-karozza, imma fil-verità kull ma stennew huwa mifhum xi 4.6 sekondi u spiċċa bela 10 second time penalty oħra. Meta mbagħad mar biex iservi dak il-10 second time penalty kellu xi problema bil-pit limiter u spiċċa għamel speeding pit lane u bela 5 second time penalty oħra. Ġifieri da in total bela 20 sekonda penalità u fatt spiċċa lejn l-aħħar. U rigward naħseb driver of the day, il-kandidat ovvju Alonso tal-li wera kemm da sewi ta' 41 sena jala 42 sena f'Lulju għadu qed isuq ġimgħa wara teliqa wara teliqa f'level għolji ħafna u dis-sena jidher li għandu karozza biex iva verament imur tajjeb naħseb jiena għamel deċiżjoni għaqlija jitlaq minn mal-Alpin ifisser il-bqija Alex Albon impressjonani ħafna biex spiċċa fil-punti, iżda ikolli ngħid li l-Williams impressjonani as a whole, ma stennejthomx imorru daqstant tajjeb u Logan Sargent ukoll kellu very solid debut. Id-disfatta tal-kbira ovvjament huma l-McLaren bla dubju, iżda fil-waqt li Charles Leclerc kien diżappuntat ħabba id-DNF tiegħu u probabbli diet tiswieħ qarsa ta' kienet suq telli qatajba ħafna kieku għax ir-Red Bull kienu totalment unbeatable, setaw jagħmlu li jridu strategically on their own terms it-telliqa. Max Verstappen m'hemmx dubju da dominanti, nafu xi sarraf da sewwi rebħa mistħoqqa ħanaraw jirbaħhomx kollha dis-sena għax jekk bl-evidenza ta' dil-karozza dis-sena ħatkun ibsa biex ħadd ieħor jisfidah. Imma l-istaġun huwa twil ħafna tfadal 22 telliqa oħra, f'22 telliqa dejjem il-probabilità li forsi xi darba anke jekk int vera dominanti tfalli b'xi mod jew ieħor, diffiċli immens. Issa naraw xi servi issa jmissna
mhux il-ħadd li ġejta wara ġewwa l-Arabja Sawdija, naħseb nippretendi li Red Bull jerġgħu jkunu l-favoriti, iżda forsi il-Ferrari jkunu daqsxejn aħjar. Ferrari naħseb ħaġa li kienet inkwetanti it-tire degradation tagħhom baqgħet tippersisti, apparti ir-reliability issues. Aston Martin naħseb jerġgħu ikunu ma ta' fuq jien fl-Arabja Sawdija. Mercedes palissa qegħdin foqra mens u dienet nobsor li anke mill-kummenti li ntqalu qed jaħsbu sew biex ibidlu l-kunċett. Waqt li mbagħad il-midfield battle tkompli tisħon għandek Alfa Romeo l-Alpine inaqru lek xi punti l-ewwel hemm. Forsi naqru xi punti jerġgħu il-Williams. Imma issa naraw x'inhu ġej 15 oħra. Jiena min-naħa tiegħi nixtieq ngħid grazzi lill-sponsor tagħna, lill-main sponsor, infakkarkom ukoll dwar il-YouTube channel, il-main sponsor tagħna nirringrazzja lil Barber Room ta' dan il-programm, infakkarkom dwar il-YouTube channel fejn dal-video se jerġa' jittella hemmhekk u il-lejl it-tajjeb ħbieb. Grazzi.